Sinjuri, inselmilkom u grazzi miġdiet tal-li naqattu magħna l-programm qribna ftit minuti kollox inżommukom aġġornati dwar l-aħħar żviluppi politiċi ġewwa pajjiżna. Illum se nkun qegħdin nitkellmu dwar inizjattiva interessanti ħafna, inizjattiva li infatti kien preżenti għaliha wkoll nieda il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. L-inizjattiva Żomm Tarmix. Min jaf kemm il-darba konna f'ristoranti jew inkella f'istabbilimenti madwar Malta u Għawdex u ħallejna l-ikel fil-plat jew inkella armejna dak l-istess ikel li nkunu ħallasna għaliha. Jien ħalli fidej Nolin għax ħalli spjeganna aktar fid-dettall minn naħa tiegħu sejtina spjegazzjoni dwar kif se tinħadem din l-inizjattiva li naħseb għandha verament element ġust, element soċjali u element li juri wkoll kif aħna lkoll il-Maltin u l-Awċin nistgħu nagħmlu l-parti tagħna biex ma naħlux l-ikel li nkunu xtrajna u ħallasna għaliha. Nolin, nħalli fidejk. Żomm Tarmix, ejja naqsu il-ħela tal-ikel. Għad ħsibt kemm jista' jintrema ikel minn stabbilimenti u negozji li forsi jkun wasal biex jiskadi, iżda peress li ma jinbieħx jispiċċa mormi. Għad ħsibt li dak l-ikel jistgħu jgawdu minnu diversi għaqdiet volontari. Ejja ħalli nkunu ċari, il-ħela mitajba l-ħadd. Żomm Tarmix hija inizjattiva soċjali li tajn persuni fil-bżonn filwaqt li tara li ma jintrimix ikel bla bżonn. Allura wieħed jistaqsi kif se taħdem din l-inizjattiva. Din se tkun fuq qafas diġitali tarmix.gov.mt. Issa l-Aġenzija tal-Ikel li responsabbli mill-inizjattiva se taqgħad in-negozju ma' qdiet volontarji biex jingħatalhom l-ikel li jkun wasal biex jiskadi. Permezz tal-pjattaforma diġitali se tgħin biex l-ikel jitqassam b'mod effettiv u bekk jiġi żgurat li l-għajnuna tasal għand dawk illi verament għandhom bżonna. Allura se titjieb l-effiċjenza fil-proċess u tonqos il-ħela tal-ikel. Apparti minn hekk, in-negozji involuti se jkunu inċentivati bit-tnaqqis fit-taxxa. Il-ħela kera, ftakar, Żomm Tarmix. Kun naħseb inizjattiva mill-isbaħ li turi wkoll kif aħna lkoll kemm aħna l-NGOs u anke l-qdiet non-governattivi f'pajjiżna lkoll kemm huma jistgħu jagħmlu l-parti tagħhom flimkien u fit mal-gvern. Intant, Sinjuri, grazzi talli kontu magħna u segwejtuna l-programm qribna nfakkarkom it-tnejsa ġimgħa fis-7:15 filgħaxija jekk tkunu tliftu xi programm jew ieħor tistgħu teħdu fuq il-paġna ta' Facebook tagħna qribna. Hemmhekk tistgħu issegwu dawn l-istess filmati li nkomplu inħejju għalikom minn jum għal jum. Issa, grazzi u nsemmilkom.